Għandna nies esposti kontinwament għal riskju tat-teħid tal-virus minħabba in-natura tax-xogħol tagħhom. Il-poplu Malti huwa grat kif f'mumenti ta' kriżi anke b'teddida saħħithom dawn il-persuni dow id-doveri tagħhom. Dan kien is-sostenn li wassal il-kelem tal-Oppożizzjoni għas-Sigurtà Nazzjonali Beppe Feneka-Adami indirizzat lejn il-membri kollha tal-korpi dixxiplinati li qegħdin fuq qudiemnet fil-ġlieda kontra l-COVID-19. Huwa kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar l-impatt tal-coronavirus f'pajjiżna fuq uffiċjali li jaħdmu fis-sigurtà, il-komunitajiet lokali u trasport. Flimkien miegħu kien hemm id-deputati nazzjonalisti Robert Kutajjar u Tony Bezzina. Il-prattiċi preventivi li adotta l-Gvern fil-korpi dixxiplinati fosthom l-użu ta' hand sanitizers, maskara protettiva, it-twaħħil ta' perspex flases u l-waqfien tal-ħini tal-viżitaturi fil-ħabs mhumiex biżżejjed minħabba li l-kuntatt dirett imur lil minn hekk. Flases tal-pulizija fost l-oħrajn ma hemm ebda pjan ċar biex dawn jiġu fumigati. Dwar il-problema kbira tal-iffullar fil-ħabs ta' Kordin, Beppe Feneka-Adami qal li għandna aktar minn 200 ċella 3 metri bi 3 li qed jospitaw aktar minn ħabsi wieħed minħabba nuqqas ta' pjanar, prattiċi li jmorru l-bogħod mid-distanzi soċjali rakkomandat mill-awtoritajiet tas-saħħa. Aħna nipproponu illi b'mod immedjat jiġu identifikati il-priġunieri anzjani u b'kundizzjonijiet ta' saħħa sabiex li allura jistgħu jintlaqtu ħażin bil-dan il-virus u sabiex sawn il-persuni jiġu protetti, dawn għandhom jiġu segregati, idealment f'postijiet anka barra mill-ħabs stess. Qegħdin nipproponu li jiġu identifikati binijiet oħra li jistgħu iservu ta' ħabs għal żmien temporanju. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall kunsill Lokali Robert Kutajjar tenna li l-kunsilli għandhom ikunu minn ta' quddiem li jmexxu kampanji edukattivi ta' informazzjoni fost ir-residenti u l-komunità kummerċjali li għadha tiftaħ biex jieqa' fit-tixrid tal-COVID-19. F'dawn iż-żmienijiet diffiċli, Robert Kutajjar appella lill-Gvern biex jestendi il-kunċett tal-community policing fl-irħula kollha Maltin. Nappella illi l-Gvern ukoll jisma' minn dawn il-proposti uħud minn numru ta' proposti il ressaqna però jidrilna li dawn huma l-aktar proposti importanti li aħna wkoll nkunu pajjiż f'komunitajiet dixxiplinati biex naraw ukoll illi dak li qegħdin nippruvaw nagħmlu flimkien verament iħalli l-frott mixtieq biex kemm jista' jkun ukoll dan il-virus ma jkomplix jinfirex. Dwar it-trasport, il-kellim tal-Oppożizzjoni Tony Bezzina appella l-Gvern sabiex iħares verament is-saħħa taċ-ċittadini Maltin li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku u li x-xufiera fid-dawl ta' kjuż li kienu rrappurtati fil-venda ta' Buġibba u passiġġieri bil-wieqfa fix-Xara Banks. Il-Gvern u l-operatur ta' trasport pubbliku għandhom jaraw li jużaw ir-riżorsi kollha, ġifieri x-xufiera u ħaddiema kif ukoll il-karozzi tal-linja biex jintużaw aħjar ħalli ma tkomplix tinxteret dil-pandemija. L-ewwel priorità għandha tibqa' is-saħħa tax-xufiera tal-karozzi tal-linja għax huma l-iktar nies f'riskju. Proposti oħrajn huma li kull karozza għandha jkollha hand sanitizers għal pubbliku, tiġi maħsula l-kabina tax-xufier wara kull vjaġġ u tiġi diżinfettata ma' kull bidla tax-xufier.